Re, reġina u prinċipessa. Kont fi ġnien sabiħ, rajt farfett itir minn fuq fjura għall-oħra. Nifraħ ħafna meta nara l-friefet itiru bil-ġwiena hekk sbieħ u b'ħafna kuluri. Il-papa jgħidli li xi friefet konna nsejħulhom Re, oħrajn reġina u oħrajn prinċipessa. Ir-Re u l-farfett bi ġwiena ħsued u bit-tikek ħomor. Ir-reġina hi kannella sabiħa wkoll, imma l-isbaħ u l-ikbar kienet il-prinċipessa, safra u bit-tikek suwed. Meta fil-ġnien it-tfal jagħmlu l-istorbju, il-friefet jaħarbu. Imma fejn kont jien ma ħarbux, għax fil-ġnien kien hemm il-kwiet. Jiena u l-papa biss kien hemm u xi għasafar. Il-papa qalli, kif itirux il-farfett? Veru, għadt jiena, il-farfett ikun ċass mal-art mingħajr ma jiċċaqlaq. F'daqqa waħda jtir b'ħeffa kbira. Lanqas l-ajruplan ma jagħmel hekk għax tajtx kemm idum sakemm jitla'. U kif il-farfett jinżel fl-art mill-ewwel. Rajna żewġ friefet rejjiet jitilgħu flimkien. Isu għandhom il-kompjuter li jmexxihom eżatt. Il-friefet bil-kuluri tagħhom u bil-mod kif itiru huma rigal għalina mill-mulej. Huma ħbieb tal-fjuri. Imorru fuq fjura imbagħad fuq oħra. Lill-fjura ma jawġuhiex, titbandal biss għax il-friefet huma ħfief u saqajhom iqegħduhom bil-mod. Jgħallmuna biex aħna wkoll ma nkunux ibsin mal-oħrajn, anzi nkunu ħelwin u twajba ma' kulħadd. Nieħu gost meta nara farfett, noqgħod inħares lejh u nara kif itir. Nara sew ukoll il-kuluri tiegħu, jekk hux Re, reġina jew prinċipessa. Nixtieq Ġesu inkun naf iktar fuq il-friefet biex inħobbhom iktar u biex ngħid lill-oħrajn kemm inti tagħmel ħwejjeġ sbieħ għalina.